Il-Partit Nazzjonalista permezz tad-deputat tiegħu Justin Schembri konferma li huwa kontra żieda fil-prezz għal permessi ta' ħaddiema barranin ġodda f'pajjiżna. Prezz li minn 300 euro se jitlaq għal 600 euro biex jiżdied id-deterrent li jinġibu l-ħaddiema ġodda minn pajjiżi terzi li mhumiex mill-Unjoni Ewropea. Honorable Schembri, il-Partit Nazzjonalista tgħid li huwa kontra iż-żieda fil-prezz ta' permezz għal ħaddiema barranin ġodda. Tistgħu tgħidulna xi tridu dwar dan? Mela ħankun qed nwieġbek dwar l-ewwel mistoqsija naħseb il-Partit Nazzjonalista kien diġà ċaru kategoriku fil-pożizzjoni tiegħu. Schembru l-istess persuna li mbagħad ma jiddejjaqx jiffumenta diskors fuq ħaddiema barranin. Iż-żieda fil-prezz tal-permessi joħroġ mill-Malta Labour Migration Policy li bħalissa hemm konsultazzjoni pubblika dwarha u li qed tirrakkomanda li jirdoppja l-prezz tal-permess ta' ngaġġ ta' ħaddiema minn pajjiżi terzi. Ħaġa li l-Partit Nazzjonalista qed jgħid li huwa kontra. Din il-ġimgħa waqt il-programm Popolin fuq ix-Xandir Nazzjonali kompla anke taħwit tal-oppożizzjoni dwar din il-politika bid-Deputat Nazzjonalista Ivan Castillo wkoll jinsisti kontra din il-miżura. Illi inti tolli b'mod across the board il-600 euro bħala registration biex inti tkun tista' tapplika għal work permit. Forsi meta inti jkollok setturi jew skills partikolari. Din id-dikjarazzjoni hija kontra ħsieb tal-Gvern favur stabbiltà fis-suq tax-xogħol li jżid il-prezz għall-ingaġġ ta' ħaddiema ġodda minn barra iżda jnaqas il-prezz għat-tiġdid ta' permessi ta' ħaddiema eżistenti fis-suq. Il-Partit Nazzjonalista anke ħareġ kontra l-fatt li l-Gvern waqqaf il-ħruġ ta' permessi ġodda fis-settur tal-white plates u l-food couriers, azzjoni li se tfisser tnaqqis ta' 1000 ħaddiem barrani fis-sena.